Fil-jum sinonimu mad-tbatija tal-om li esperjenzat il-vera sens ta' dolur qasmet magħna il-vjaġġ diffiċli li ġab miegħu il-kanċer tal-lewkemja f'Bina. Fl-iskola primarja ta' San Ġwan, l-om qaltilna kif 3 snin ilu ħadet l-aħbar li Bina Luka żviluppalu l-kanċer tal-lewkemja. Kollox beda meta Luka kellu 7 snin u bdew jiżviluppawlu tbenġil kull ftit sigħat madwar ġismu li ġibdu l-attenzjoni tommu. Wara li ttieħed l-emerġenza u tieħdulu kampjuni tad-dem, sfortunatament ir-riżulta li jitbenġil kien kawża tal-lewkemja. U dak iż-żmien fehmtu li hu għandu dudu. Issa llum dak iż-żmien kellu 7 snin, illum għandu 10, jifhem li mhux dudu, qed jifhem is-serjetà tas-sitwazzjoni. L-om tajt kif minkejja li trattament li kellu bżonn seta' jingħata f'Malta, il-familja xorta kellha tkun il-bogħod minn xulxin minħabba r-restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija. L-iktar parti li kienet jibsa meta Luka it-trattament affettwah li lanqas kien jitħaq, għas kien jitbissem, kien imdejjaq ħafna. Kien żmien diffiċli għaliex fil-Covid jew jien jew ir-raġel se jonqogħdu miegħu allura konna nagħmlu 15 jiena u 15 ir-raġel u infridna bħala familja. U l-iktar parti ibsa wkoll kienet meta Luka ma baqax jimxi. Roberta ma naqsitx milli tinnota is-sens altruist li minkejja l-età żgħira tagħhom sħabu tal-iskola wkoll kienu ta' spalla għal Luka. Sħabu mhux kollha jirreġixxu l-istess, imma kien hemm min li kuljum baqa' jċempillu biex jara kif inhu. U anke kienu jippruvaw joqogħdu jilagħbu online anke meta ma kienx jimxi. Issa, jekk kollox imur sewwa, Luka jinsab fl-aħħar żmien ta' trattament tiegħu. Issa jonqosna l-aħħar 3 xhur ta' trattament. Lanqas naf kif ħanħossni warax, kif qed ngħidlek il-ħajja tkun naqra limitata. Issa, Luka jinsab ħerqan biex igawdi is-sajf wara li jkun għeleb vjaġġ daqstan diffiċli. Eżempju Luka jieqaf jkollu jixrob bil-ħin kull filgħaxija, ħabba għax kull filgħaxija jieħu l-pinnu li kimo. Dik il-ħaġa li jista' jibqa' jixrob sa x'kien irid hija xi ħaġa li aħna naħdu for granted imma li qed jistenniha. Jista' jagħmel water slides, jista' jsifer, jista' jagħmel ħafna affarijiet li hu ma setax jagħmel. Spikka wkoll is-sens altruista Luka u volontira sħaba li flimkien tellaw inizjattiva fejn għamlu qatt ta' ftajjer bris Puttinu Cares. Din inizjattiva hija Multi-Sfera Day, is-sena l-oħra tellajni għamilniha fundraising għal Puttinu Cares. Puttinu Cares huwa għalija huwa pilastru għal ħafna familji għaliex għal ħares ma jkunxu. U s-sena l-oħra għamilna din il-fundraising. Dis-sena qed nagħmluha tieni darba imma b'mod ikbar għandna ordni ta' 2500 ftira. Il-Fondazzjoni Puttinu Cares ta' kuljum tajn lill-għexieren ta' familji Maltin u Għawċin waqt li jkunu qed jikkumbattu xi marda. Fil-ġimgħa l-kbira l-appell huwa biex kulħadd jgħin lil Puttinu kif qalulna wkoll oħt u ħabiba ta' Luka. Fil-ġimgħa l-kbira għejn il-Puttinu.